Dwar dan kollu, għas-serata tal-lejla, ħadna ħsieb nistiednu 3 kelliema li żgur ser ikomplu jixprunawna u jdawluna fuq dak li Duncan sejjaħlu Malti safi tassew. Lil-Vassalli hemm min isejjaħlu bniedem ta' qabel żmienu, viżjonarju mill-aktar awtentiku illi ma beżax ifarfar l-abra qadima illi kienet oskurat u denset għajnejn il-poplu tagħna f'dawk iż-żminijiet mudlama. Ma' żmien kien hemm min ipprova jnessieħ, anzi it-tanta jwarbu u jkasbru taħt velu ta' preġudizzi. Iż-żmien tagħna parir u llum qegħdin hawn infakruh u ngħidulu li l-ħsieb li ħlomt u x'biss ma tkeffinx miegħek imma fi qlubna għadu ħaj u tlaħħam magħna. Jeħtieġ issa iżda li noqogħdu attenti u l-poeżiji romantiċi, ir-romanzi erojċi, il-monumenti imponenti u dak kollu li jista' jbiddel il-fatti f'miti ma nħalluhom xi telfuna milli narfu sewwa sew min kien dan Vassalli. Jeħtieġ ta' bilħaq li b'mod figurattiv indewbu il-bronz sam biex noħorġu l-bniedem tad-demm u l-laħam biex nifhmu aħjar minn xi xgħadda u x'kellu jsofri għall-ideali tiegħu. Niġu għall-programm tal-lejla fejn qabel ma nistieden l-ewwel kelliema nixtieq illi nħabbar illi sfortunatament il-professur Ċappara ma jistax ikun magħna minħabba li huwa ma jiflaħx, imma tagħmel id-diskors tiegħu, se taqra d-diskors tiegħu Carmen Azzoppardi u żgur illi toħroġ tamara bħalma s-sortu toħroġ. Mhux biss imma għaliex Carmen Azzoppardi hija dixxendenti ta' Michiel Anton Vassalli. Allura biex xieraq illi tagħmel id-diskors li ħejja il-professur Ċappara hija. Mela nibdew biex nistiednu lil Monsinjur Lawrence Kakija illi se jibda bid-diskors tiegħu. Eccellenza President ta' Malta, Sinjuri, 30 sena ilu ippubblikajt ktieb żgħir fuq il-ħajja ta' Vassalli u xi ħadd kiteb reċensjoni ta' dak il-ktieb u għalhekk il-ħajja ta' Vassalli nafuha minn Nino Cremona. Fi kliem ieħor rid jgħid illi wara Cremona ma kienx hemm aktar xi nżidu fuq Vassalli. U dan naturalment kien żball. Għaliex waqt li qatt ma nixbgħu nfaħħru lil Cremona għax-xogħol kbir li għamel dwar bi pjaċir nistqarru illi meta waqfet il-pinna ta' Nino Cremona, studjużi oħra numerużi baqgħu ifittxu dwar Vassalli u sabu ħafna tarif ġdid illi Cremona ma kellux ix-xorti li jikseb. U prova ċara ta' dan li qed ngħid huwa dan il-ktieb li qed jitnieda il-lejla fejn insibu 460 paġna ta' tarif il-biċċa l-kbira dwar Vassalli u l-kumplament dwar xi nies oħra li kellhom rabta speċjali ma' Vassalli. Għalhekk nistgħu ngħidu li Nino Cremona qiegħed il-pedament u bena l-ewwel sular. Iżda fuq il-bini sod ta' Cremona tela sular ieħor jekk mhux iżjed li wieħed jista' jdur dawra miegħu permezz ta' dan il-ktieb, anzi hemm iżjed ukoll milli nsibu f'dan il-ktieb. Dan il-ktieb inħadem mill-Akkademja tal-Malti, illi sena oħra tagħlaq mit-sena ta' ħajja u ħidma favur il-Malti. Naturalment l-Akkademja għal dan il-ktieb ħatret kummissjoni
u għażlet il-ħabriki segretarju Joseph P. Borch bħala l-editur tal-ktieb. Tajjeb issa li nsemmi l-istudju li baqgħu ifittxu u jsibu tarif dwar vassalli u José Cassar Pullicino, Carmenu Sant, Franz Ciappara, Carmenu Bonavia li lilu huwa dedikat dan il-ktieb li qed inniedu, Giovanna Zoppardi, Alain Blondi, Albert Ganado, David Agius Muscat, Wolfin Vella, Carmen De Pasquale, Charles Schwireb, Richard Spiteri, Donald Sultana, Paul Catania, Joseph Wismayer u oħrajn. Għalhekk nistieden il-kull min iħobb l-istorja ta' pajjiżna sabiex jaqra u jixtar dan il-ktieb u jżommu bħala ktieb ta' referenza. Inżid li xi artikli f'dan l-antoloġija diġà deru qabel, iżda hemm ukoll materjal ġdid li qiegħed jitgħeb din id-darba għall-ewwel darba. U issa nagħmel stedina oħra. Stedina lill-istudjużi sabiex jibqgħu ifittxu dwar vassalli. Għax għalkemm sar ħafna progress bħalma qed, għad baqa' xi oqsma li mhux imdawlin biżżejjed. Insemmi xi eżempji. Hemm id-dubju dwar iż-żwieġ ta' vassalli. Meta miet il-kappillan ta' San Pawl tal-Belt qal li vassalli qatt ma ġab prova li żżewweġ fil-Knisja Kattolika. U wieħed kontemporanju, Giuseppe Canolo, qal ukoll li vassalli qatt ma kien iżżewweġ. Possibbli ma kien hemm ebda għamla ta' żwieġ bejn Vassalli u Katarina anqas wieħed ċivili u jekk le għaliex hawn baqa' għalhekk ħafna wisa għal-riċerka. Ma din il-mistoqsija marbuta oħra dwar l-identità tat-tifel il-kbir fil-familja ta' Vassalli. Meta Vassalli ġie lura Malta f'Ġunju 1820 huwa wasal waħdu, ma f'Ottubru ta' wara waslet Katerina b'4 titfal magħha. Dwar it-tlieta żgħar, Grabil, Saveru, Mikel Anton, kemm Cremona kif l-istudjużi l-oħra li semmejt sabu ħafna tarif interessanti. Iżda dwar l-ewwel tifel Lorenzo ebda kelma. Tantu hekk li Cremona qatt ma semmih, probabbli ma kienx jaf bih. Iżda hemm dubju li dan ma kienx iben Vassalli, iżda eben Katerina minn raġel ieħor li kienet tafu u forsi żewġitu qabel saret taf lil Vassalli. Għal skont ma qalet Katerina, Lorenzo twieled fis-sena 1804. Iżda f'dik is-sena Vassalli għamel dikjarazzjoni fejn fost ħwejjeġ oħra qal li kien għadu għażeb. Ma hemmx dubju illi f'xi wieħed mir-reġistri tal-parroċċi ta' Malta dan it-tifel jinsab irreġistrat b'xi dettalji. U meta jinstab, ikonna aktar dawl kemm fuq l-identità tiegħu kif ukoll fuq Vassalli. Hawn min għandu xi dubju fuq il-ħarba ta' Vassalli. José Cassar Pullicino kien ħareġ bil-ferma li Vassalli qatt ma ħarab mill-ħabs tar-Rekasli. Iżda dokument illi nstab minn Albert Ganado jidher li huwa prova li Vassalli mhux biss ħarab mir-Rekasli imma mar Pariġi. Però id-dokument isemmi biss il-kunjom Vassall u mhux l-isem sħiħ ta' Vassalli. Għalhekk anke hawnhekk forsi iktar riċerka tista' tagħtina iktar ċertezza. Huwa magħruf illi Vassalli kiteb il-Malti bil-pronunzja tar-raħal. Imma liema raħal. Xi wħud qalu Ħażebbuġ għax hu kien minn Ħażebbuġ.
Iżda l-mod kif Vassalli jikteb u jiddeskrivi l-vokali meta tkun fl-aħħar tal-kelma, la finali, juri aktar influenza tal-pronunzja taż-żejtun milli ta' ħaż-żebbuġ. U fl-aħħar net, għandu xintawal, xi ħaġa dwar il-grammatika. Vassalli fil-grammatika, meta qassam il-verbi, ħalla barra d-disa forma. U hawnhekk jiena nistaqsi. Dan kien sempliċi żball ta' Vassalli, jew kienet biċċa minn strateġija biex iressa il-Malti aktar lejn l-Aramajk u l-Puniku milli lejn l-Arbi. Vassalli għalkemm kien jaf l-Arbi tajjeb u rabta kbira bejn il-Malti u l-Arbi, oġbu fuq il-frontispizju tal-ewwel edizzjoni tal-grammatika isejħilha Milsen Feniko Punicum, jiġifieri grammatika tal-sin Feniċju Puniku. Dawn huma biss suġġerimenti. Imma l-importanti huwa illi ma nieqfux, imma nibqgħu nfittxu. Nibqgħu nfittxu dwar Vassalli kemm għaliex l-imħabba tal-verità titlob hekk li nibqgħu nfittxu sakemm insibuha, kif ukoll nibqgħu nfittxu biex nibqgħu nżommu ħaj l-interess f'dan il-bniedem li kienu x'kienu n-nuqqasijiet tiegħu kien għadu jibqa' wieħed mill-ġganti tal-istorja ta' pajjiżna. Ta' Vassalli, waħda bikrija, kmieni u l-oħra lejn it-tmiem ta' ħajtu. L-ewwel waħda hija kitba qasira imxandra fit-tmiem il-grammatika ta' Vassalli tal-1791 u hija kampjun tal-kitba tiegħu. Meta kitibha Vassalli kellu 27 sena biss. U kien qed joqgħod Ruma. Vassalli kien ippropona li l-Malti tal-Irħula jieħu post il-Malti tal-Ibliet. U għalhekk l-alfabet tiegħu kien jinkludi konsonanti li kienu nqatgħu fil-bliet alla volja kienu għadhom jinstabu fil-kampanja. Fi żmien Vassalli l-għajn u l-akka kienu għadhom mifruxin mal-pajjiż kollu. Imma użiet il-ħoss tal-ghajn jew rajn li llum għadha tinstema' għawdex fl-Arb, l-Asri uż-Żebbuġ fi kliem bħal għada għal għada, bagal għal bal. Il-ħ li ġieli nisimgħuha fil-kelma ħawħa u l-q, il-qaf, li ġieli nisimgħuha l-kottonera. Madankollu dan il-ħoss tal-q naħsbu li lanqas Vassalli ma kien il-isnu, għax band oħra jistqar li ż-Żebbuġin kellhom id-difett li kliem bħal qattus u qamar il-isnuhom qattus u qamar. Din il-kitba se tinqara b'xebħ ma kif xtaqat tinqara Vassalli bil-ħsejjes gutturali u t-timbru djalettali b'kollox. Tajjeb inżidu li din hija l-ewwel darba li tissemma l-idea li t-Taljan iċedi postu lil Malti fl-edukazzjoni f'Malta. Tistgħu issegwu mill-karta li tqasmitilkom. Wara li inti tħarriġt dan il-ftit fil-qari bil-sienek u wara li titħarreġ ftit ieħor f'dawn il-kelmtejn, għandi nwissik qabel xejn illi biex ma tinsiex dak li tkun tgħallimt jeħtieġlek qatt ma tħalli l-qari u l-ktib. U għalhekk kull dakka
jistħoklok tħarreġ lilek innifsek billi taqra u tikteb xi ħaġa. Jekk mhux kuljum, għall-inqas darbtejn fil-ġimgħa. Trakek immela issa fi żmien qasir u minn ghayr dbatija tgħallimt u tista' titgħallem dak li oħrajn qablek fi żmien twil tas-snin il-kbar ma setgħux le jifhmu u lanqas jitgħallmu. Imbagħad li wieħed tgħallem jaqra u jikteb bil-sienu, jekk jrid jgħaddi l-quddiem fil-erf, jew jixtħi ikun jaf ilsna oħra barranin, jaħtieġlu jibda jitgħallem jaqra b'dak il-sien li jixtieq jitgħallem. Ngħidu aħna bil-Latin, bit-Taljan jew bil-sien ieħor. Dan għandu wieħed jagħmlu billi jieħu jaqra kodba infissrin bil-Malti aw billi għall-anqas ifissirhom biex jifhemhom. U hekk jifhem x'jaqra u x'jikteb. Inkella sema wieħed jitgħallem jaqra, ikollu jbagħti wisq. Bħalma bataw minn issa lura oħrajn minn tagħna. U jarak biex ngħidlek kilarak tad-demm u aktar x'jibqa' ma jaf xejn. Minn dawn il-kodba bil-Malti ew infissra fih bil-għajnuna ta' Alla jibdew isiru. U wara li ktibtlek dan il-milsen li fidejk li hu l-grammatika tagħna infissra bil-Latin, qiegħed issa naħdem u ninseġ oħrajn għal-Latin u għat-Taljan infissrin bil-Malti kif jiġi minnu. U qiegħed nagħmel ukoll il-ktieb tal-kliem li jkun maqsum fi 3 kodba. L-ewwel wieħed ikun Malti, Latin u Taljan, it-tieni Latin u Malti, it-tielet Taljan u Malti. Min ghayr dawn il-kodba li jinħtieġu bħal ħobs għal min irid jitgħarref u jgħaddi l-quddiem ma tista' tagħmel xejn. U dak li għandek titgħallem ġewwa 4 snin ma titgħallemux f'20 sena. Tħawtel u tisħar kemm tisħar. U qadd ma titgħallem u tkun taf ħaġa sewwa. U wisq ħwejjeġ li jidhirlek li tkun tafhom u inti tkun anqas għadek sellimtilhom biss. Din il-ħidma kbira u qawwija għax l-ewlenija tħaffef lil min jiġi wrajja billi jsib it-triq mibdija u miftuħa. U aktar ma jgħaddi l-quddiem il-ktib bil-Malti, iżjed tagħlimna jħiff u jiqsar u aktar ma jonqosx min jagħmlilna kodba oħra li naħtiġuhom f'wisq ħwejjeġ. Tarf il-ktieb u l-Alla ġieħ. It-tieni silta hija silta mill-kitba stedina li waslet ilna bix-xorti. 14 sena wara li kitibha Vassalli li sa dan it-tant kien laħaq miet, xandara George Percy Badger għax servitu bħala kampjun tal-Malti. Hija kitba autobiografika sabiħa li tiġbor il-fehmiet ta' Vassalli fuq il-Malti u t-tagħlim tal-qari u l-kitba. Skont Vassalli, min jitgħallem jikteb u jaqra, nistgħu nqisu ħieles u jista' jaqaf fuq saqajh. Dan it-tagħlim kellu jsir qabel xejn bil-sien it-twelid ta' dak li jkun, kif urietu l-esperjenza tiegħu f'bosta pajjiżi Ewropej. Vassalli għamel il-qalb lil Maltin biex issa li għandhom il-grammatika u d-dizzjonarju tiegħu ifittxu jinqdew bil-kitba Maltija biex jitgħallmu il-sna oħra
jitarfu u jiksbu ħajja ħjar għal poplu Malti. U għaw tibda l-istedina ta' vassalli. Illum id-dinja fetħet għajnejha u għaddiet il-qoddim bil-qari u l-kidba li nara f'kull imkien. U għalhekk tbidlet wisq milli kienet mijiet ta' snin ilu. Immela l-bniedem li ma jafx jaqra u jikteb jista' jgħid illi ma hu xejn fid-dinja. Illi hu l-sir tiegħu innifsu u tal-oħrajn. Illi kull fejn imur ma jiswa xejn u jgħaddi miskin u bżewwiel. U ma illi ħadd ma jħares lejh, wisq uħud jidħqu bih. Għaliex fiż-żmien li aħna fih, in-nies ħienet bosta wisq milli dari. U hemm min ifittex iqarraq binu bla ħila u għajnejh magħluqa. U filli dak li ma jafx jaqra u jikteb huwa bla dawl, dana iżjed minn oħrajn jista' jitqarraq. Imma nħalluna minn dana kollu. Namlu illi aħna ninsabu qalb it-tjieba u fost in-nies sewwa. Iżda meta naraw nies oħra u mad-dinja kollha u saf il-van ġewwa ċ-Ċina kullimkien jafu l-kidba. Nistgħu aħna nagħmlu rwieħna minn ajru u li nibqgħu sajmin minnu? U fid-dlamijiet tal-imbikmin, tal-imtarxin u tal-omi li ma jitkellmux, li ma jisimgħux u li ma jarawx? Le, ma jixirqilniex dana billi nibqgħu wara iżjed u jeħtieġilna nħawtlu u naġlu f'din il-ħaġa biex nirbħu ir-reħu li rħejna sissa u nilħqu mal-oħrajn. Iżda ktibna mill-ewwel għandu jkun bil-sienna biex nirbħu żmien li tlifna. La darba malli taqra u tikteb bil-sienek tħossok minnu fih titenna u bħalli kieku tistembaħ. Billi tiftaħ għajnejk u tara dawl ġdid, dinja oħra. U hemm mbagħad tara x'qiegħed tgħid u x'qiegħed tagħmel. U ssib illi minnek waħdek tkun tikteb fehmietek bidejk, tarhom b'għajnejk u taqra b'fommok kull ma jiktbulek oħrajn. Għaliex billi jkun miktub bil-sien li twelidt u trabbejt minn tfulitek u mis-sebħ ta' għomrok, issibek fid-dawl fejn tara u tilmaħ tajjeb, tifhem u tiem u tista' tixtar kollox minnu fih u minnek innifsek. U mnejn sa fejn? Jew ilha għaliex m'għandniex nikdbu bħal oħrajn. Il-Arbi bil-Arbi jikteb, bit-Taljan it-Taljan, u sal-iswed li jinsab ġewwa l-qalba tal-Afrika mingħajr qatt ma ħareġ u laqat ra dinja oħra. Iżda jaqra u jikteb bil-sienu. U min kien dak li blaħ u hekk nieqes mill-għaqal bniedem imberfel li ġal il-missirijietna taż-żmien illi bejniethom ma jiktbux bil-sien li bih twildu u bih jiftehmu. Min webbilhom dana? Rrid illi jagħmlu dak li ma jiġix minnu u qarraq bihom. Taqriqa kienet li ġabet il-wisq minna fid-dlamijiet u fil-bluwa li jilar ħaġa li tinsab fid-dinja. Għaliex il-bluwa hija l-ħtija ta' kull erq u ta' kull deni li fihom iġġib il-bnedmin. Iżda bnadijiet oħra ma humiex hekk. Barra minn hawnna kull fejn rajt u kull fejn dort 11-il sena fl-Italja u 19 wisq bliet gżejjer u artijiet oħra, sibt ir-rajja, il-ħarrata, il-għazziqin, il-bdiewa, il-ħaddimin u n-nies tas-snajja, kollha sibthom jafu jaqraw u jiktbu kulħadd bil-sien ta' pajjiżu. Il-koll tarhom bil-kitba f'idejhom fil-knejjes, fir-rbuha, għall-plimrieħel, fil-bliet, fir-ħajjel. Aw biss ma rajtx dana. Bnadi oħra mkien maltqajt ma' missirijiet li jgħidu lulidhom la titkellem bil-sien ta' fejn Alla ħalqek u wildek, iżda rajt u smajt. Bnadi oħra l-ewwel bil-sienhom
U bih imbagħad il-sna oħra jitalmu, iżdawna le, donna maħniex bħal nies oħra. U x'jett għandu t-Taljan iżjed minn il-sna oħra? Iżda tgħiduli, ma kenniex min jagħtina d-dawl u min jgħallimna. Ta' bil-ħaq. Immela, issa illi għandna l-kif u biex bid-dawl tat-tagħlim, issa li nfetħet it-triq u hija għatja la kemm ngħaddu minnha, ma noqogħdux iżjed nitħassbu x'għandna nagħmlu u anqas il-kif għandna nikdbu. La tisimgħux iżjed u lanqas biss tagħtu widen lejn it-tmarmir u l-klimijiet tal-fruqa ta' dawk il-boloħ li irjushom jibsa għajjurin ila qalqu bil-marrara fil-sienhom, jgħidu li l-ħaġa għandha ssir xort oħra, hekk qatt ma kienet. Iżda mbagħad billi huma bla ħila ma jafux il-kif u dana lanqas ħsieb li għandhom. U mali ma tagħtux widen, ħollu jdejkom. Ikdbu għall-ewwel kif tistgħu u bil-ftit il-ftit tibqgħu sa ma kollox jiġikom sewwa u tidraw u tdarru. La taqtgħux qalbkom. Il-ħrara tagħkom jekk telep il-bluwa ta' xi wħud li jberdukom fuq dana jew ifittxu jneħħulkom il-ħrara, hija nfisha tirbaħ it-tmerijiet kollha li ħarġin mill-mart ta' qlubhom. Aktar minn 40 sena ili illi ħsibt tħabatt u ħdimt fuq din il-ħaġa biex insewwiha. U nagħmel li l-kidba tagħna tkun tista' ssir ħielsa bil-sinna u magħrufa. Iżda t-toroq kollha kienu magħluqa. Oħrajn qabbli kienu ħasbu u rridu jagħmlu dana għax kienu raw bħali li nħtieġ. Huma għarfu minn qabli dbatija kbira li nbatu f'Malta sabiex nitalmu. Illi tħabid bejn in-nies kollu jiġi minn dan in-nuqqas. Illi tagħlimna bil-maqlub. Illi mkien bħalna, kulħadd fid-dinja jibda jaqra u jikteb bil-sienu u aħna ndumu snin il-kbar nitaħkirku bla fejda. U ftit imbagħad huma fostna li joħorġu u bosta wis iżjed jibqgħu ma jafu xejn u bla jibda qari. Dak li ma jiftihemx jintesa. Dana kollu nigges l-orrief tagħna fl-modi. Imma billi ma setgħu qatt jagħmlu l-ewwel triq. Ma li bdew u ma nifdux kellhom iħallu minn dik is-sija li raw li ma kellhom dawl u ħila biżżejjed. Iżda l-ħajra u t-tħawdil tagħhom jekk għalihom sar batal, it-telfin taż-żmien u d-batija l-kbira anqluni, ħajruni u wettquli l-ħrara ta' qalbi biex nagħmel dmiri kollu u nsib it-tarf ta' din il-ħaġa hekk meħtieġa. Imbagħad bil-għajnuna tal-Alla l-Għażiż meddejt idejja u għall-ewwel bħalama u bit-teftif fost iċ-ċpar u d-dlam u b'naqra ta' dawl li kelli ftaħt it-triq. U qajla għaddejt il-qudiem sa ma sebaħli u sibt ruħi fuq ir-riħ. Minn dak iż-żmien ħdimt, ktibt u rajt. U ħejjejtilkom il-modija miftuħa beraħ li għalija qiegħed nistedinkom. Min kien il-veru vassalli? Dinja kidba tal-professur Franz Ċappara. Nino Cremona beda joħroġ il-biografija ta' Vassalli fl-1932.
Min flow biografija ħjar ngħidu ftit noti, uħud minnhom żbaljati, imma li kienu il-bidu għat-tfittxija ta' dan il-bniedem. L-informazzjoni li nġabret minn dak iż-żmien sal-lum hi fenomenali u nistgħu narfu lil vassalli ferm aħjar. Xita ta' dan hu l-volum li qiegħed jitnieda llum, ktieb ta' 460 paġna, ir-riċerka ta' 15-il awtur. Prosit tassew. Ir-riċerka ta' Cremona kellha żewġ difetti kbar li l-vassalli la ppreżentaħ fil-kuntest Malti u lanqas f'dak Ewropew, palli kieku kien jgħix ġo vakum. L-idea li Vassalli kien solitarju iħrafa mill-kbar. Vassalli bena fuq ta' qablu, De Soldanis, Ignazio Saverio Mifsud, Patri Pelagio u l-Konti Ċantar li kompla fejn kien ħalla Gian Francisc Abela. Ma kellhomx dawn idea kbira ta' Malta wkoll? Ma ġabrux kull laqxa li seta' tirfet l-identità Maltija? Hawn xi ħadd li kiteb aktar bħeġġa u mħabba fuq il-Malti aktar minn De Soldanis? Vassalli nnifsu qara f'dan, tant li kkupjalu biċċiet bil-manuskritt 144 tal-librerija. Il-mertu ta' dawn il-kittieba hu li ġabru kemm felħu informazzjoni fuq l-istorja ta' pajjiżhom, kif jixed ix-xogħol imprezzabbli tas-Sur José Cassar Pulicino fiż-żewġ kotba li ħareġ fl-1964, Kitba u Kittieba tal-Malti. Veru li dawn ma kienu studjużi ta' stoffa, imma x-xogħol tagħhom kien imnebbaħ bħal fil-każ ta' Mifsud mill-idea li Malta seta' tikkompeti bl-aqwa dinjità ma' bliet ferm aktar famużi minnha. Min-naħa tiegħu Pelagio kisser l-idea li l-gżira ma produċiet qaddis wieħed. Xi ngħidu mbagħad għall-uditur Nicole Muscat li għadni kif rixt studju fuq il-battalja li mexxa għas-separazzjoni bejn stat u knisja. Il-ktieb tiegħu Apoloġija a favore dell-inklita nazzjoni Maltese, ippubblikat fl-1783, jiġifieri ferm qabel l-ewwel kitba ta' Vassalli, huwa innu għal Malta u l-kapaċità tal-Maltin. M'għandniex bżonn barranin ħlief kastrati, buffi u qaddifa għal fuq ix-xwini. Iż-żmien ta' Vassalli kienu ukoll iż-żmien tal-Illuministi. Dawn il-ħassieba jew philosophies kif kienu jissejħu l-kittieba ta' dak iż-żmien, bdew jeżaminaw taħt il-lenti tar-raġuni, il-politika, l-amministrazzjoni pubblika, l-agrikoltura, l-kummerċ, il-liġi, ir-relazzjoni bejn stat u knisja u l-edukazzjoni. Hawn jidħol Vassalli li bħal uditur Muscat kien konxju ta' dak kollu li kien qed jiġri fl-Ewropa. Id-diskussjoni kienet ibbażata fuq jekk kellix tingħata importanza lil-lingwa tal-poplu, il-vernakular, jew l-edukazzjoni għandix tiġi estiża għal kulħadd u mhux biss għall-elites. Voltaire, pereżempju, ma setax jifhem kif it-tfal tal-bdewa jibdew jintbagħtu l-iskola għax f'dak il-każ min jaħdem l-art. Bil-maqlub, il-fiżjokratiċi li kienu jsostnu li l-agrikoltura kienet il-bażi tal-ekonomija tal-pajjiż kienu favur l-edukazzjoni għal kulħadd. Vassalli demokratiku saru ħommu kien jaqbel ma' dawn tal-aħħar. Dawn in-noqqasijiet ta' Cremona issa ġew irranġati u l-kontribuzzjonijiet ta' dan il-ktieb ikomplu jitfgħu aktar dawl fuq Vassalli. Imma għad fadal ħafna xi jsir. Ħanagħti xi ftit eżempji. Vassalli kif ħassi l-ħtieġa li jibda jitgħallem l-iskola u l-aktar l-arbi? Min bagħtu Ruma? Forsi għaddilu kelma l-Inkwiżitur billi missieru tar-rispett kien Gabil Lot tas-Sant Uffizzju? U x'kuntatti kellu Ruma? Ma naħsibx li marar rieħu f'belt bħal dik, il-kapitali tal-Kattoliċeżmu, ma jaf li l-ħadd ħlief li l-Elija paċe.
Ruma x'kien qiegħed jagħmel? Min iffinanzjalu l-kodba li ħareġ? Hawn beda jissejjaħ professur. Imma fejn kien jgħallem? L-Università La Sapienza żgur ma kienx? Problema oħra hi jekk kienx veru segwaċi akkanit tal-Franċiżi. Jekk kien, għaliex ma baqax Ruma biex jilqawhom kif għamel Stendhal meta Napoleon daħal Milan, imma ġie jiġri Malta biex jaħrab mill-konfużjoni li kien hemm. U għaliex qata figura hekk fqira waqt l-imblokk. Dan il-bniedem hekk għaref, kif ma natax kariga importanti biex jitħallas tal li kien jipprova jkeċċi lill-kavallieri. Veru li kien il-kap tal-konfoffa biex jagħti Malta fidejn ir-Repubblika Franċiża? Wara l-ħarba tiegħu minn Malta, x'kien l-itinerarju fl-Ewropa? Fejn u meta kien iżżewweġ il-Katarina de Fremont? X'kien li laqgħu mal-Ingliżi? U jekk kien għall-Qassis, forsi wara ċaħat ir-reliġjon Kattolika u ssieħeb mat-twemmin umanistiku tad-deisti? Dan kollu jurina li għad fadal ħafna riċerka x'issir biex xi darba forsi toħroġ il-figura vera ta' Vassalli. Nafu żgur li kien difensur aħrax tal-lingwa tal-poplu li kellha tifdih mill-injoranza li kellu. Din l-enfasi kienet daqqa ta' ħarta fil-wiċċ tal-kultura Taljana li tidentifikah bħala dak li ta' vuċi lil min ma kellux vuċi. L-idea li l-klassijiet iż-żgħar għandhom il-kultura tagħhom kisret il-ħajt bejn il-klassijiet. Vassalli kien kontra ordni politiku tal-elit. L-edukazzjoni popolari li hu tant stinka liha ma kienx forsi ħatwessa l-bażi politika biex il-poplu xi darba jipparteċipa direttament fil-proċess demokratiku u jfejja il-ferita tal-inugwaljanza soċjali. Mhux hekk biss, il-lingwa jew id-diskors li Vassalli bħal De Soldanis ġabar minn fomm il-poplu kien għajn ta' talim, forma ta' skola informali. Dan id-diskors ġabar fil-motti, aforizmi e proverbi Maltesi li ppubblika qabel mewtu u li jista' jitqies bħala it-testament tiegħu. Hawnhekk Vassalli m'għadux aktar il-bniedem ta' żmien l-Illuminizmu. L-Illuministi kienu jħarsu lejn il-passat bħala perjodu ta' dlam, ta' ignoranza u superstizzjoni. Vassalli hawnhekk hu romantiku u bħal romantiċi fela l-passat biex jikkritika l-preżent. Il-valuri tal-imoddi għandhom iservu ta' gwida morali għal bniedem modern. Dan hu Vassalli li rridu nkomplu niskopru. L-importanti hu li fir-riċerka tagħna ma ninħlewx fuq il-intitef. Skont Muratori, l-istorja mhix forma ta' fuġġilozju biex tgħaddi żmien, il-ġugarell ta' dawk li m'għandhomx jagħmlu. L-istorja mhix ix-xogħol tal-antikwarju u tar-regettier. Ir-riċerka storika lanqas mill-ikel bnin tan-nies kurjużi jew il-pjaċir tal-kaċċa. Inkella jiġrina bħal membri tal-Akkademja dei Perfidi li mifsud waqqaf fl-1743 li kienu jaqraw tant ħmerijiet lil xulxin fil-waqt li jaħlu tant ħin prezzjuż, perdi tempo biex nerġgħu insemmu lil Muratori. Il-kittib tal-istorja mhux sempliċement ġabbar skruplus tad-dokumenti. M'għandux jaqsam mad-dati u ma' dak li hu estern, imma kif saħaq Brodel u qablu Voltaire ma' aspetti aktar importanti dawk li verament joħorġu il-karattru tal-bniedem. Bix-xogħol tiegħu Vassalli ħaffer kanali fondi li minnhom għaddiet il-ħamla seklu nofs wara. Li Vassalli propona Malta indipendenti, jew li kien l-ewwel wieħed li sejjaħ lil Malta nazzjon, iħrafa. Imma żgur li għalkemm ma kienx filosofu politiku, l-interess tiegħu f'dak kollu li hu Malti, il-folklor, l-għana, it-tradizzjonijiet u l-proverbi, jiddistingwuh bħala żviluppatur tal-għarfien jew ta' kuxjenza nazzjonali
li biż-żmien kellha bil-fors tissarraf fil-kisba tal-ħelsien. Vassalli kien il-ħabbar ta' Zerniq ġdid u kif ipprevedew il-missjonari protestanti, is-saħħa li kellu fuqu ma serviet għal xejn. Dejjem fil-mira tal-edewwa, imma dejjem irnexxielu jerġa' jirbaħ in-nar u l-entużjażmu ta' Żożitu, il-ġenju u l-qawwa tal-passjoni li kellu. Qegħdin fil-preżenza ta' ġgant b'kuraġġ ta' sur, moħħ brillanti u qalb kbira. Skont Susan Freer, nemmen li Vassalli jmut bil-ġuħ biex jikseb il-għan tiegħu. Meta miet kien għadu kif lesta it-tradizzjoni ta' is-Sultan Ċiru u kien qiegħed jipprepara studju żgħir fuq l-oriġini tal-Malti. Id-diżappunti ma naqsulu xejn mill-vitalità u l-kuraġġ ta' ħsiebu. Kien ċert li l-avversarji ma setawx jisirqulu moħħu u qalbu. Kellu kontroll assolut u ddeċida li ma jerħi xejn minnhom. Il-klassijiet il-baxxi biss kienu kburin bil-lingwa u l-għana tagħhom. Imma li tajt dawn kellhom xi mertu letterarju, kont tistieden li tkun irridikolat. U kompla jiddefendi l-missjoni li kellu bħalma soldat ikompli jassess il-posta li jkollu. U kien l-uniku xut tal-gwerra ġo fih u seta jinjora l-kuxjenza. Ma dan kien impossibbli għaliex mix-xhieda kollha il-kuxjenza kienet l-aktar li tbeżżaw. Bħalma fir-rumans ta' Rousseau, il-qassis iwiddeb lil Emil. Vassalli kien iġorġo fih xut li jagħmel ix-xhieda tal-bnedmin mingħajr valur. Forsi kellu dera ta' bniedem imqit u ksir il-għonq, imma żgur li bħal dak il-membru Taljan tal-Milizja li George Orwell iltaqa' miegħu f'Barcellona fi żmien il-gwerra ċivili kien iħalli għonqu għall-ideal tiegħu. Sinjuri, dan hu dak il-bniedem li qegħdin niċċelebraw illum permezz ta' dan il-volum. Kull min ikkontribwixxa għal din il-pubblikazzjoni, kittieba u pubblikaturi ħaqhom kull tifħir. Grazzi. Thank you. Sinjuri, illum xtaqt naqsam magħkom ftit ħsibijiet li ġew f'moħħi dwar xi jfisser li llum qegħdin nikxfu plakka tal-irħam dwar jew meta Vassalli li tant qed nitkellmu fuq illum kien arrestat hawnhekk ġewwa San Anton. Il-poeta Lucanus li għex fl-ewwel seklu jgħid li gwerra ċivili hija gwerra mingħajr għadu, gwerra mingħajr barrani. Il-ġerħa ta' gwerra ċivili hija ferita stramba ħafna. It-Taljani jitkellmu dwar il-qtir li sar mill-Pjemontesi fuq ħutom tal-Kalabria, Spanja titkellem fuq il-gwerra ċivili, l-Amerikani jitkellmu fuq il-gwerra ċivili li temmet il-jasar fil-pajjiż imma mhux id-diskriminazzjoni. Iva u le. Kull pajjiż għandu momenti bħal dawn u kull pajjiż isib id-diffikultà biex jitkellem dwar dawn il-momenti. F'dawn il-gwerer u żminijiet imqalba ikun hemm ukoll protagonisti, eroj, patriotti, tradituri u fil-kastana ġagbini. Din il-plakka hawnhekk imwaħla llum ix-xhieda ta' meta patriot Malti ġie arrestat minn niesu stess. Ġie arrestat waqt dik li tista' tissejjaħ gwerra ċivili, fejn skont lil min temmen mitu bejn 15 u 20,000 ruħ. Dak ifisser li mitu aktar Maltin milli mitu fl-assedju tal-1565 u t-tieni gwerra dinjija maduda flimkien. Iżda fejn hu l-monument għal din it-traġedja umana ta' pajjiżna? Nemmen li tinħass iktar minn qatt qabel il-ħtieġa li nitkellmu fuq dan il-mument mingħajr lama ta' passjoni esaġerata. Iżda minflok bi ħsieb imnebbaħ minn riċerka mibnija fuq lejjuni primarji. Għal pajjiżna, missirijietna u anke Vassalli, l-imblokk tal-1798
1800 kien mowt, faqar u ġuħ. Kien żmien fejn Maltin bħalna ġew fuċillati, maqtula minn Maltin oħra, kif ukoll mill-barrani. Imma nemmnu tassew li dawk li mietu għalina, jew mietu għal xejn. Kien qassis minn Ħażabuġ bħal vassalli u kursar Korsikan fl-1799 fl-istess sena li vassalli kien arrestat hawnhekk f'San Anton li kitbu iswed fuq l-abjad li lesti imutu għal din il-patrija. Il-kelma patrija użawa huma u mhux qiegħed inżida jien. Dummikil Scerri u Guglielmo Lorenzi, barrani, li kitbu li lesti imutu għal Malta. Fl-istess żmien li vassalli meqjus minna bħala patriot kien żgur fuq in-naħa l-oħra. Dan xi jfisser? Ifisser li bħalma spiss jiġri ġrajiet il-bniedem huma aktar komplessi. U allura interessanti minn sempliċi rakkont li jipprova juri kollox b'termini ta' abjad u iswed. Allura jien nasal ngħid li hawn f'San Anton il-kaptan Ingliż li llum għandu monument neoklassiku iħares fuq il-port il-kbir, arresta patriot Malti. Meta Vassalli kien arrestat hawnhekk kien ikkunsidrat bħala bniedem perikolus. Meta kien marit fil-kesħa u fl-umdità, f'dawn iċ-ċelel ftit passi l-bot minna fejn qegħdin aħna, u minn hawn ħaduh ġewwa sptar li l-Maltin tal-Kongress kienu waqfu, probabbli rabtuh mas-sodda. Kien daqshekk perikolus. Dan il-Malti li kien ħadem tant għall-lingwa tagħhom anke meta kien marit, niesu ma fdawx. Dan il-Malti kien frotta żmienu, bniedem illuminat u sforz ħilietu emmen bħalma nemmnu aħna l-koll f'dan il-pajjiż. U għalhekk bla dubju baqa' jaħdem għal Malta, forsi anka fl-aktar żmien mudlam ta' ħajtu u tal-pajjiżu stess. U hawn nasal biex nitkellem u nistaqsi dwar għala Vassalli kien perikolus għal dawk kollha li ma ridux lil Franza u r-Revoluzzjoni. Nistaqsi wkoll għala rridu jkeċċuh minn artu. Napoleon kien qal li Vassalli kien fost l-aqwa bnedmin ta' pajjiżu. Iżda Napoleon qal li jippreferi jara l-bandiera Ingliża fuq is-swar ta' Pariġi milli jarahom fuq is-swar ta' Malta. Napoleon bla dubju kien jaf dwar il-potenzjal ta' Malta u kien jaf ukoll dwar Vassalli. U hawn naraw il-kobor ta' Vassalli, iżda niddubita kemm Vassalli kien jemmen b'Napoleon. Wara kollox, għaliex ħarab minn Ruma? Vassalli, meta Napoleon kien dieħel trionfanti ġewwa dik il-belt. Vassalli kien bniedem tas-sew ta' rivoluzzjoni u ejja ngħidu li forsi kellu simpatija lejn ir-rivoluzzjoni, imma ma baqax Ruma biex jara s-siġra tal-libertà bħal ħabib tiegħu l-avukat Paċ. U r-Revoluzzjoni u Franza lil Vassalli hawn Malta xtatu xejn. U nerġa' nsostni xejn. Kellu jitkarrab għal ħobs biex forsi jkun jista' jiekol. U dan biżgrazzi għal D'Angeli. U meta ngħata xogħol kien minn Dublè, Franċiż, miżżewweġ Maltija, imma Franċiż ieħor. Iżda dan ġie veru wara ħafna xhur taqtih il-qalb. Hekk sab ruħu Vassalli, iżda ma baqax sal-aħħar maħutu r-Repubblikani. D'Angeli kien ħarab u wara swar ftit li xejn kien baqa' tama. Allura ħareġ mill-belt assedjata. Eżatt kif ħareġ, mal-ewwel ftit passi barra s-sur tal-Furjana, Vassalli ġie arrestat mid-distakkament Żebbuġin bħalu. X'in ħareġ mill-belt sab ġuħ, faqar u gwerra qalila fost niesu. Malta kienet ilha ma tara żmien bħal dan għal mijiet ta' snin. Imma x'kellhom ħutu l-Maltin ta' barra swar? Kellhom kostituzzjoni, vot u gvern tagħhom, armata Maltija, bandiera Maltija ħamra u bajda, kif ukoll mexxej Ingliż. L-istess Ingliż kien sejjer jgħaddi liġi li kull min ikkunsidrat ġagbin kien kriminal. L-aqwa moħħ ta' pajjiżna kien issa sar kriminal. U dan li tfakkar din il-plakka. Din tfakkarna li bniedem tant meqjum minna llum kien il-ħabs. Dan m'għandux ikun monument glorjuż, imma sinjal li aħna lesti nitkellmu dwar l-istorja. Aħna lesti nitkellmu u nfakru żmien fejn ġirien qatlu lil xulxin, fejn patriot ġie mwarrab minn niesu, żmien fejn tifel ta' 16-il sena li kien ma' Dummikil Scerri ġie mqatta bil-bajonetti Franċiżi wara li ma kienx miet mal-ewwel fuċillazzjoni. Żmien fejn Maltin stess ħarġu l-flus minn butom biex jarmaw xwieni biex jaħbtu għal Maltin bħalhom li kienu fil-kampanja.
U sintendi dan tal-aħħar kien qiegħed isir għal żelu Repubblikan u anke għal profitt. Imma fisser ukoll li lesti niftaħru li Malta marret għal vot fl-1798 li l-aħmar u l-abjad berbru fuq l-imdina bħala simbolu ta' Malta. Pajjiż fejn l-istituzzjonijiet reliġjużi kellhom is-saħħa iqanqlu lil kotra. Però mhux forsi dejjem innexxilhom jikkontrollawha. Gburin li niftakru li l-1802 wara dan il-ġlied kollu missirijietna kienu lesti li jmorru għall-indipendenza milli jerġgħu lura mal-ordni. Dawk li ġew wara żmien l-imblokk baqgħu jiftakru. Ma kinux ħafna, imma stinkaw biex ifakruna. Giorgio Mitrovic, naputi ta' Kursar, Fortunato Panzavecchia, Alfredo Mifsud, Duncan Sajla, biex insemmi xi ftit. Din il-plakka u ferm aktar dan il-ktieb li għandna llum huwa pass ieħor biex bħal ta' qabilna u nispera b'konvinzjoni ferm aktar minnhom infakru li kulħadd xadda minn dan il-pajjiż. Pajjiż li jrid jaraf ta' kuljum li m'għandux ikun l-ammat tal-passjoni li jmexxina jew il-fema li hemm mod wieħed biss korrett sabiex tkun Malti, imma pajjiż li jaraf tas-sew li fid-differenza hemm is-saħħa u sbuħija. Grazzi. Eccellenza, Sinjuri, huwa pjaċir tiegħi issa u dover ukoll li nagħmel xi ringrazzjamenti. Il-lista mhijiex qasira. L-ewwel nett lilek, Eċċellenza, rġajt ilqajtna fil-palazz għal din it-tnedija u qegħdin nagħtu hawnhekk il-ġieħ li ma ngħatalux f'ħajtu nippruvaw nroddulu wara mewtu il-vassalli. 220 sena ilu kien arrestat u llum il-plakka li se nikxfu tfakkar il-190 sena minn mewtu. Il-ħsieb għal din il-plakka kien ilu ġej mill-inqas mill-2004 minn żmien it-tieni konferenza vassalli li kienet saret hawn. Però dak iż-żmien il-ħsieb ma seħħx u nirringrazzjaw l-Alla issa qed iseħħ illum. Nirringrazzjaw l-Għaqda tal-Malti Università li tagħti il-permess biex l-atti taż-żewġ konferenzi vassalli tal-2004 u 2006 jinġabru wkoll f'dan il-ktieb li qed inniedu llum, kif ukoll il-Ministeru tal-Edukazzjoni u x-xogħol għall-għajnuna finanzjarja biex ritratti u dokumenti bil-kulur nkunu nistgħu ninkluduhom fil-pubblikazzjoni. Ħajr speċjali lill-bord editorjali, is-Sur Joe Borg naturalment, Dr. Farrugia, is-Sur Viktor Fenek u Dr. Olvin Vella, illi permezz tagħhom ir-riċerka li se jkollkom fidejkom illum qed issir ħafna iktar aċċessibbli. Nirringrazzjaw ukoll naturalment is-Sur Joseph Mizzi illi jemmen f'dal proġett u mhux biss stampa l-ktieb imma anki il-programm li għandkom għal din is-serata. Is-Sur John Lever tal-paċenzja kollha waqt il-proċess tal-produzzjoni u s-Sur Reno Fenek għar-reqqa tiegħu fil-qari tal-provi. Nixtieq nirringrazzjaw ukoll lis-sottokumitat li prepara din is-serata, il-Joe Borg, David Aġus Muscat, il-Phyllis De Bono, Rita Saliba u Olvin Vella li ħadmu flimkien mal-Uffiċċju tal-President, is-Sinjura Matilde Balzan, is-Sur Peter Cordina, is-Sinjuri Elena Ġus, Vincent Kirkop, il-Logotenent Brian Gatt, Charlotte Geronimi, Marianne Massa, Elaine Schembri, Paul Valletta, Noel Zarb u tal-paċenzja tagħhom naturalment fil-proċess kollu sakemm saru d-dettalji ta' din is-serata. Nirringrazzja wkoll il-kelliema u l-Sinjur Carmen Azzopardi li ġentilment fl-assenza tal-Professur Franz Ċappara
rat l-istudju tiegħu. Fl-aħħar nett lilkom, sinjuri, tal-appoġġ u l-preżenza tagħkom u nħeġġukom biex tiddubbaw kopja tal-pubblikazzjoni li llum qiegħda tinbih bi prezz speċjali għall-okkażjoni. Grazzi ħafna. Istiden issa lill-eċċellenza tagħha biex tagħmel kelmtejn għall-okkażjoni. Grazzi ħafna Matilda, nsellem il-kulħadd kemm is-sabiħa dis-sala mimlija kull darba li nkunu qegħdin norganizzaw xi ħaġa li hija marbuta ma' l-identità tagħna, ma' storġi, personaġġi, etc. Rrid nibda billi ngħid proset u grazzi l-Akkademja tal-Malti li ma tonqos qatt milli tagħmel biċċa xogħol mill-isbaħ ħalli nfakru u nfakru personaġġi dal-każ il-Michel Anton Vassalli imma fuq kollox biex ġib fuq quddiem il-benna ta' xek ngħidilha jiena l-benna tal-lingwa tagħna. Irrid ngħid ħajr lil Matilda Balzan li jekk ma tkunx mill-uffiċċju tiegħi ma jiġrux ħafna affarijiet f'dan ir-rigward u l-Peter li dejjem qiegħed biex jappoġġja. Imma mbagħad ukoll irid nagħti proset u grazzi lil ħaddiema tal-uffiċċju tiegħi taħt it-tmexxija tal-Fred De Bono li bis-saħħa tagħhom irnexxilna nirrestawraw dil-kamra fejn jingħad li Vassalli kien inżamm propju arrestat miżmum priġunier ġewwa l-Palas ta' San Anton nittama li possibilità li tinżlu kemm tifilħu minnkom imma bil-forsi rridu nagħmluha b'mod li tkun organizzat minħabba li jeżisti xi ftit jekk overcrowding u allura ikun hemm ċertu periklu. Imma fuq kollox kemm hu sabiħ li qegħdin niskopru u nkomplu niskopru f'qal tajjeb il-Monsinjur lil Michel Anton Vassalli. Taw ħafna x'tgħidilha bħalissa. Miti dwaru ġifieri dan kien traditur u dat-tip ta' affarijiet għadek tismagħhom u allura kemm hu sabiħ li kif inkoraġixxa il-Monsinjur li nkomplu nirriċerkaw u wkoll nkomplu nippopolarizzaw jekk jista' jkun dak li niskopru. U Vassalli bla dubju ta' xejn huwa s-simbolu storiku fil-fema tiegħi tal-libertà intellettwali u kuraġġ politiku propju għal dak iż-żminijiet meta kien żmien ta' ħanajdu hekk diżordni soċjali fejn id-diviżjoni ta' klassijiet kienet fl-aqwa tagħha propju fi żminijiet ta' anke r-Revoluzzjoni Franċiża. Għex għal ħafna perjodi taħt id-despotiżmu tal-kavallieri, is-sentejn mbagħad tal-Franċiżi u mbagħad l-ewwel snin tal-Ingliżi. Imma bla dubju ta' xejn Vassalli l-kontribut tiegħu u mbagħad kien kontribut mill-iktar qawwi ta' lingwista, filosfu ma' lingwista u pubblika tant pubblikazzjonijiet tal-Malti. Imma wkoll il-kuraġġ li kellu f'dak iż-żminijiet fejn propju kien qed jimbotta biex il-Malti ikun il-lingwa propju tagħna u l-lingwa li aħna niċċelebraw. Forsi naħseb fuq dil-ħaġa ma kienx faċli biex jipperswadi u domna sakemm bħala poplu perswadejna ruħna u abbraċċajna propju l-lingwa tagħna bħala l-lingwa ewlenija tagħna u li tagħtina identità. U ftakart fil-fatt li meta mbagħad tħallna membri tal-Unjoni Ewropea l-lingwa tagħna ġiet mill-ewwel abbraċċata bħala lingwa li fil-fatt uffiċjali tagħna hemmhekk. U allura bejn u bejn wieħed bħal donnu dal-fatt storiku tagħna ivvendika dak li Vassalli tant snin ilu prova jagħmel dak iż-żmien. Bla dubju ta' xejn mhux il-profondità tad-diskorsi li smajna qabel huma ħasra li jekk intesew ġifieri ninkoraġġixxi l-Akkademja għal dak li smajna
dwar vassalli l-lejla b'xi mod jinġabru jerġgħu u jekk jista' jkun ma nafx kemm hu possibbli naf li hemm element ta' spejjeż, imma forsi wieħed jaħseb ftit iktar, forsi nkunu nistgħu jiġu f'aktar idejn il-nies, imma l-iktar f'idejn it-tfal tagħna u f'idejn iż-żgħażagħ tagħna. Jiena nħoss li għandna bżonn ħafna li rresqu dawn il-fatti storiċi, dawn il-personaġġi, dawn li jgħinu biex l-identità tagħna niskopruha u nożżuha, għandhom bżonn ikunu ħafna iktar magħrufin miż-żgħar tagħna u miż-żgħażagħ tagħna. U għaldaqstant forsi l-qudiem nitkellmu wkoll mal-Akkademja naraw jekk nistgħux b'xi mod jew ieħor nitlu għal xi proġett li nkunu nistgħu dawn it-tip ta' kitbiet li jkunu popolari, jiftehmu, nkunu nistgħu inwassluhom kemm jista' jkun għand it-tfal tagħna ħalli inkomplu nġeddu u nfakru jew nkella aktar minn hekk nagħlmu ħalli nifhmu l-oriġini tagħna. Jiena dejjem ngħid jekk ma nafux l-oriġini tagħna ma nafx kif se nkunu nafu minn aħna. U għaldaqstant fil-waqt li nerġa' nirringrazzja l-Akkademja tal-Malti lilek ġew li dejjem tkun wara dawn it-tip ta' attivitajiet lilek Matilda lil kull wieħed u waħda li kontribwew biex propju illum nagħtu ġieħ lil dal-personaġġ daqshekk kbir fl-istorja ta' pajjiżna. Grazzi. Grazzi Eccellenza, sa nistieden l-editur tal-ktieb u l-passi ta' Vassalli biex jippreżenta dan il-ktieb lill-Eċċellenza tagħha. Issa nistieden lill-President, lill-Kumitat tal-Akkademja tal-Malti u lill-kontributuri ta' dan il-ktieb biex imorru mal-eċċellenza tagħha biex tinkixef il-plakka kommemorattiva. Waqt li qed isir din il-biċċa xogħol, nistedinkom biex tibqgħu ftit hawnhekk ħalli mbagħad noħorġu bil-galbu biex immorru wkoll min jixtieq jara iċ-ċelel fejn kien miżmum Michiel Anton Vassalli. Imbagħad wara nistidnukom biex titilgħu fis-sala ta' Gran Mastri għar-riċeviment. Hawnhekk nixtieq nirringrazzjakom li ġejtu tant numerużi minkejja l-fatt li llum hija verament ġurnata xitwija mill-aqwa. Mela nistieden l-Eċċellenza u l-persuni mela żgur is-Sinjura Carmen Azzoppardi ukoll bħala discendent kif għadna ta' Michiel Anton Vassalli hija mistiedna wkoll biex tmur mal-eċċellenza tagħha u l-persuni illi semmejna. Għandha l-kowt.